Dan huwa l-post li fih instabet Natalie Williams, mara li kienet tirrapurta ta' nieqsa għal dawl aħħar 3 ijiem. Post imdallam u mingħajr ebda dawl b'kess ħax-xoqq il-għadam u sakemm konna hawnhekk saħa sitra sejn naraw numru kbir ta' insetti u anke ġrieden. Wieħed ma jistax jimmaġina minn xi xaddiet din il-mara. L-om ta' 46 sena instabet mitlufa minn sensija it-tnejn filgħaxija għal ħabta 8. F'kamra imħaffra fil-blat fl-inħawi tal-bajja ta' Rinella. Kamra imwerba sew u li wieħed ma jintabaħx biha sakemm mhux diġà jkun mar jispezzjona l-post. L-om instabet wara argument bejn it-tifel tagħha u żewġa, Rodu Williams, li qed jinżamm arrestat fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija. Dan hekk kif qed ikun allegat li kienu li żamm f'din il-kamra tal-waħx fil-Kalkara. Dani Cavella bint il-vittma b'emozzjoni kbira spjegat ma' One News kif kien dan l-argument li wassal għas-sejba ta' omma. Hija kien nieżel biex jarmi l-garbage u lemħu ġej jkolli jenebu. U ovvjament hija xerraħ ma jiġri waraħ u prova jaħrab imma hija niżlu mal-art, rabtu mal-art waqa' u rabtu qabel. Biex ovvjament ma jaħrabx. Mbagħad ġew il-pulizija u hemmhekk kien il-ħin li ammetta li ħadha hemmhekk. Kamra li minna lajta għall-għajnuna ta' Natalie kienet bħal donna li hemm fid-deżert li ħadd ma seta' qatt jisma'. Dan ikas qarret magħna li minkejja li kienet kuntenta ħafna li omma instabet mill-pulizija esprimet l-emozzjoni li ħasset ma tarat lill-omma f'dak l-istat. Stat li ebda wilt ma jkun irid jara l-ommu fih. Bit-tfalet ispjegalna li mill-ewwel jum li omma sfat nieqsa kienet taf minn firida minna. Imma minn ħadha iva konna nafu. Fil-fatt fuq il-profil tagħha ta' Facebook poġġiet ritratt tar-raġel ta' Natalie Williams bit-tama li jiġi arrestat u tinstab omma. Din kienet l-unika tama għal din it-tfajla imwerra li ma terġax tara u tkellem lill-omma. Imbikk ma Danika qaltilna li minkejja li omma llum tinsab aħjar għal kura l-isptar, ftit li xejn nislet kliem u meta ħdejha kien hemm binta, l-om bdew jiġu memorji korroħ ta' dak li kien ġara. Sorsi minn fuq il-post għadu lil One News kif ma jistgħux jimmaġinaw jew jifmu kif Williams li huwa barrani mis-Seychelles irnexxielu jdaħħal lil Natalie f'din il-kamra. Qalu li għalkemm il-bidu tal-kamra huwa spazzjuż, meta wieħed jibqa' jidħol il-ġewwa il-post jidjieq u l-persuna trid titkaxkar biex tkun tista' tibqa' ddieħla' aktar il-ġewwa. Matul il-jum il-Pulizija tal-Forensika elevaw oġġetti mill-post fejn ninstabet Natalie Williams bħala parti mill-investigazzjoni. Sorsi li bl-investigazzjoni għalu ma' One News li l-Pulizija qed titratta dan il-każ bħala attentat taqtil u nfetħet inkjesta maġisterjali li qed titmexxa mill-Maġistrat Joe Mifsud li ħatar bosta esperti biex jassistuh. B'dan il-każ kitbu dwaru mijiet ta' persuni fuq il-midja soċjali. Postom dawk li jikkummentaw fuq il-profil ta' binta. Każ li għalih il-koll kellhom deskrizzjoni waħda. Każ tal-biża u xokkanti. Biża u xokk li bint il-vittma se tkun qed iġġor magħha flimkien ma' omma. Bit-tfajla ta' dila messaġġ ta' kuraġġ. Le, li tibqa' soda u li aħna għalihom.